Il-ħadd filgħodu il-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ organizza wirja ta' żwiemel f'Misraħ San Filep bit-tema Erjin u Armati. F'din il-wirja pparteċipaw madwar 60 żiemel minn kategoriji differenti. Selezzjoni mżewqa li inkludiet tipi bħax Shetland, il-ponijiet, żwiemel ta' trott, żwiemel Arab u żwiemel armati, fost oħrajn. Tkellimna mal-organizzatur ta' din il-wirja, il-Kunsillier fisem il-Partit Nazzjonalista George Cortis, li d-dekasteru tiegħu huwa l-ħarsien tal-annimali. George Cortis stenna li l-premijiet li jingħataw matul dan l-avveniment fosthom trofej, badges u anke ċertifikati ġew mogħtija għabbażi tal-punti li jġibu żwiemel skont il-kategoriji tagħhom. Il-premijiet ovvja intuhom bil-points, il-punti li jġibu mbagħad għandek l-overall, super overall, issejħlu l-armati, hemm ħafna sections. U wast armana li ilu jagħmel wirjiet ta' dan it-tip għal dawn l-aħħar 35 sena. Ili nagħmel wirjiet naħseb xi 35 sena. Għamel ġal-Busket 16 waħda tal-Indipendenza f'kunsilli lokali, fl-Irħula. Għandi esperjenza kbira fuqhom. Għad-dilettanti ta' żwiemel din il-wirja li daħlet fil-kalendarju annwali sportiv kienet okkażjoni speċjali u memorabbli.